Barra l-bini tal-Parlament, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela reġa' wera biċċar li qed ibaxxi rasu għal Joseph Muscat wara ir-rejd li sar fuqu u l-akkużi serjissimi marbuta ma' eluf ta' euro li l-istess Muscat daħħal minn konsulenzi. Il-Prim Ministru tant ħassu meddet mill-kliem li qal Joseph Muscat illi spiċċa wkoll jattakka b'mod apert lill-Pulizija li elevaw materjal elettroniku mid-dar tal-familja Muscat f'Burmarrat. F'kummenti lill-medja, Abela qal li l-istituzzjonijiet għandhom joqogħdu attenti. Panalisti politiċi jgħidu li din mixejn għajr teddida fuq l-investigaturi u l-ġudikatura. Bħala gvern dejjem tajna l-fiduċja sħiħa kollha l-istituzzjonijiet u naturalment l-istituzzjonijiet irridu joqogħdu attenti li dik il-fiduċja jibqgħu iżommuha ta' kuljum. Bil-ġurnalist Jacob Borsch jikkummenta fuq Twitter kif il-Prim Ministru nbidel minn dak li ftit ilu kien jitkellem dwar responsabilità politika għal Prim Ministru li qed joħroġ u għal Muscat, prova li Abela jinsab taħt pressjoni. Robert Abela kien mistoqsi wkoll mill-ġurnalisti jekk wara r-rejd tal-Pulizija għamilx kuntatt ma' Joseph Muscat bil-Prim Ministru jgħid li ma kellmux. Mistoqsi wkoll jekk Muscat hux se jikkontesta l-elezzjoni li jmiss, Abela għażel li ma jweġibx. Għalkemm dak li qal l-eks Prim Ministru kulħadd qed jinterpretah bħala ir-ritorn tiegħu għall-elezzjoni ġenerali li ġejja. Jekk kien hemm min jaħseb li forsi għax ħajamel hekk ħajipprova jintimidani jew ħajalaq li ħalqi ngħidlu aħmel issa ir-riżultat ħajkun bil-maqlub. Ir-riżultat jkun illi jien jekk hemm bżonn nitkellem aktar u meta jkun hemm bżonn meta nażel jien u fejn nażel jien u kif nażel jien nhar is-sibt għandi l-birthday, 40 sena, nibdew paġna ġdida mela nkun għamilt sentejn li provajt noqgħod għall-kwiet kemm jista' jkun, forsi nibdew it-tielet sena nagħmlu iktar storbju, nitkellem naqra iktar permezz tal-internet, manka wiċċ imwiċċ, manka wiċċ imwiċċ man-nies magħkom nintaqgħu flimkien. L-eks Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva tfittxija tal-Pulizija fid-dar tiegħu bħala teatrin f'tentattiv biex hu jiġi umiljat u qal li l-Pulizija ħadu fajl li preparah u stess f'Novembru li għadda meta feġġet l-istorja dwar l-Ecuter AG. Dak iż-żmien, it-Times kienet rabtet din il-konsulenza mal-każ ta' 3 sptarijiet. Fit-tfittxija, il-Pulizija ħadu wkoll materjal elettroniku ta' Michel Muscat u t-tfal tal-koppja. Intant din l-istorja xejn ma niżlet tajjeb mal-partitarji tal-Partit Laburista li f'diversi gruppi fuq Facebook spiċċaw jattakkaw lil Robert Abela. Fi sviluppi oħrajn, l-esponent tal-Labor Manuel Kuxkieri fuq Facebook ukoll kummenta dwar l-aġir stramp ta' Robert Abela, status li ftit stennew minn persuna li tant ħareġ u biex Abela jsir Prim Ministru. Min-naħa tiegħu, iċ-chairperson tal-istazzjon tal-Labor Jason McAuliffe infexx fi status twil fuq Facebook fejn iddeskriva x-xogħol tal-Pulizija bħala oxxenità mill-kbar nett. L-istatus ta' Jason McAuliffe kompla bsejħa lill-Laburisti fejn qallhom issa daqshekk, issa żejjed. It-teatrin li seħħ fuq il-familja Muscat mhux aċċettabbli. Joseph Muscat u wieħed minna, iż-żmien lill-Laburisti joħorġu jsemmaw leħinhom fit-toroq wasal sew. Turija ċara li anke McAuliffe ħada qatta bla ħabel kontra Abela u qed juri appoġġ assolut lejn Joseph Muscat.